L-impatt pożittiv tal-vaċċin kontra l-COVID-19 mistenni jibda jinħass fis-sajf li ġej u l-ħajja tibda tirritorna n-normal fix-xitwa tas-sena d-dieħla. Għal dan il-Professur Ugur Sahin, il-ko-fundatur ta' BioNTech, u wieħed mill-imħuħ wara l-vaċċin li qed jiġi żviluppat b'kollaborazzjoni mal-kumpanija farmaceutika Pfizer li din il-ġimgħa wara 90% effettività kontra l-virus. Madwar 43,000 persuna ħadu sehem fit-testijiet li qed isiru brabta ma' dan il-vaċċin. Il-Professur qal li din ix-xitwa xorta mistennija tkun waħda Iebsa għaliex il-vaċċin li mistenni jingħata f'żewġ dożi 3 ġimgħat bogħod minn xulxin mhux se jkollu impatt kbir fuq in-numru ta' infezzjonijiet. F'intervista mal-BBC, il-Professur qal li jinsab konfidenti li l-vaċċin se jnaqqas ir-riskju ta' trasmissjoni bin-nofs u minkejja li għadu mhux ċar b'kemm eżatt mistenni jonqos ir-riskju ta' trasmissjoni, dan xorta waħda jista' jirriżulta fit-tnaqqis drammatiku tal-firxa tal-virus. Wara li fil-bidu ta' din il-ġimgħa ħarġet l-aħbar tal-effettività tal-vaċċin, professur tal-Mediċina fl-Università ta' Oxford qal li l-ħajja mistennija terġa' lura n-normal sar-rebbieħ. Iżda l-moħħ wara l-vaċċin xejjen dan u qal li mistenni jgħidu miżjed. Ġie kwotat jgħid li jekk kollox imur sew, il-vaċċin jibda jingħata fl-aħħar ta' din is-sena jew fil-bidu tas-sena d-dieħla u l-ħajja tibda tmur lura n-normal fix-xitwa li jmiss. Il-mira hi li s'April li ġej aktar minn 300 miljun doża tal-vaċċin tasal għand in-nies. L-impatt tal-vaċċin jibda jinħass fis-sajf meta r-rata tal-infezzjonijiet tibda tonqos. Imbagħad l-importanti hu li jitlaqmu aktar nies qabel ix-xitwa biex verament jibda jinħass l-impatt, saħaq il-Professur li qal li huwa essenzjali li t-tilqim jingħata sal-ħarifa li jmiss. Mistoqsi jekk il-vaċċin huwiex effettiv fost l-anzjani daqskemm huwa fost iż-żgħażagħ, il-Professur qal li dan mistenni jkun aktar ċar tul it-3 ġimgħat li ġejjin. Żied li għadu mhux magħruf kemm l-immunità ddum wara t-tieni doża tal-vaċċin għalkemm tilqima oħra bħala booster m'għandix tkun daqshekk komplikata biex tingħata jekk l-immunità għall-virus tinżel sew wara sena. Il-Professur u l-moħħ wara l-vaċċin qal li sa issa l-effetti ta' tilqima huma uġigħ ħafif sa moderat fil-parti tal-ġisem fejn tingħata għal ftit jiem u kien hemm min kellu deni ħafif jew moderat. Qal ukoll li sa issa ma kien hemm ħadd li kellu xi effetti serji mill-vaċċin li setgħu jirriżultaw biex jitwaqqaf jew jiġi xolt l-istudju.